xhur ta' studju laħqu l-qofol tagħhom fi kważi nofs ix-xahar ta' Lulju, hekk kif ma' 9,500 student f'livell ta' sek u jew tal-matrikola irċivew ir-riżultati tagħhom permezz ta' SMS. Riżultati għal eżamijiet li saru bejn il-11 ta' Marzu u l-15 ta' Ġunju. F'konferenza tal-aħbarijiet li saret ftit tal-ħin qabel ma bdew jaslu r-riżultati, intqal li minn dawn id-9,516 li resqu għall-eżamijiet din is-sena, 4,019 il-student poġġew għal-livell tal-matrikula jew kif huma aktar magħrufa l-A-levels u 5,497 kienu għall-O levels. Għall-ewwel darba din is-sena kien hemm inklużi 5 suġġetti vokazzjonali li għalihom l-istudenti kisbu riżultati tajbin ħafna. Dawn huma l-agribusiness, l-inġinerija, is-saħħa u l-kura soċjali, l-ospitalità u l-informazzjoni teknoloġika. Ir-riżultaw wkoll li fil-waqt li aktar bniet milli subien għadhom qed jagħmlu dawn l-eżamijiet, din it-tendenza jidher li qed tonqos. Il-professur Frank Ventura li huwa direttur tal-bord tal-Medsek għalilna li l-maġġoranza ta' riżultati jixbħu ħafna lil ta' snin ta' qabel. Kważi fis-suġġetti kollha marru bħalma imorru fis-snin l-oħra. Hemm suġġetti partikolari fejn marru aħjar sewwa mis-snin ta' qabel. Naf pereżempju fl-Ingliż dis-sena marru aħjar mis-snin ta' qabel. Fil-mathematics marru bħalma jmorru fis-snin l-oħrajn, jiġifieri, għalkemm aħna nixtiequ li l-persentaġġ li għaddu mill-eżami huwa aħjar, jiġifieri. Lill-professur staqsejnieh dwar il-kwistjoni ta' smigħ li kienet għamet waqt listening comprehension tat-Taljan. Allura għamilna investigazzjoni, ikkorreġejna 25% tal-scripts li kien hemm, selected randomly, jiġifieri, u sibna li r-riżultat kien bħal ta' snin ta' qabel. Però peress l-istudenti li kienu taħt tension jew forsi bdew jaħsbu li huma performjawx kif suppost, tajnjhom compensation ta' 5% jew jerġgħu jagħmlu reset tiegħu ġifieri. Fil-fatt rġajna għamilna reset u investigajna r-reset ġifieri analizzajna u sibna l-riżultati tar-reset jixbħu ħafna l-riżultati oriġinali li kellhom dawk l-istudenti li għamlu ir-reset. F'perjodu ta' kważi 3 xhur li fih saru 390 sessjoni ta' eżamijiet, kienu 771 eżaminatur li assistew fi 3 livelli ta' eżamijiet li saru u kien hemm 808 inviġilatur. Dawn kollha kienu mifruxa fi 13 il-ċentru tal-eżamijiet f'Malta u 2 oħra f'Għawdex. Kien hemm 693 kandidat li jingħataw arranġamenti speċjali u 12 każ ta' emerġenza li seħħ waqt l-eżami. Intqal ukoll li kien hemm 51 każ ta' irregolarità irrapportat waqt l-eżami bil-Kumitat Dixxiplinarju ikkunsidra l-każijiet u ddeċieda l-penali li varjaw minn twissija sa' eżamijiet ikkanċellati. Intant issa jmiss li fl-20 ta' Lulju jinfetħu l-applikazzjonijiet għal karti ta' reviżjoni u s-sessjonijiet ta' reset li jsiru f'Settembru.